L-imħallef Giovanni Grixti wara pal kollox il-manuvri li pprovaw isiru mill-Gvern u mill-Avukat tal-Istat sabiex huma jrekkużax ruħu mill-kawża ġdida li kien fetaħ il-Partit Nazzjonalista dwar id-dil tal-isptarijiet bil-qorti tikkundanna it-ton intimidanti li uża l-Avukat tal-Istat fil-konfront tal-istess imħallef. F'deċiżjoni li ngħatat l-erba' Giovanni Grixti kkonferma li se jżomm ma' rekuża minħabba l-involviment tal-partner tiegħu mal-kumpanija Stewart. Dan ifisser li l-kawża issa trid tgħaddi għand imħallef ieħor. Grixti kien ċar ħafna fi kliemu meta qal li l-Avukat tal-Istat fl-argumenti tiegħu żamm l-ambranzetta mal-Gvern, dan fil-waqt illi kundanna t-toni li juża l-istess Avukat tal-Istat meta riedu jibqa' jisma' din il-kawża. Kif jgħid il-Malti l-eżempju jkaxkar u ċertament ma kienx hemm ħtieġa ta' diskors feroċi f'rikors bħal dan għar-revoka ta' digriet stqar l-imħallef Grixti. Il-ftehim dwar id-dil skandalus illi sar ma' Vital u Stewart kien ġie kkondannat mill-qorti għal darbtejn, l-ewwel mill-imħallef Francesco De Pasquale u wara mill-qorti tal-Appell fejn is-sentenza fissret ċarutont illi mhux biss il-poplu nsteraq iżda l-Gvern kien kompliċi f'din is-serqa, kienet ħadma kollużjoni. Iżda wara din id-deċiżjoni l-Gvern baqa' ċass u għalhekk il-Partit Nazzjonalista fetaħ kawża oħra fil-qrati Maltin sabiex l-Avukat tal-Istat Chris Soller iwettaq ix-xogħol li huwa obbligat li jwettaq f'isem il-poplu Malti wawċi. Dan hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela mhux qed iħalli lill-Avukat tal-Istat iwettaq dmirietu.